tal-xej tal-Partit Laburista Joseph Muscat, lis-Sinjura Michelle Muscat, berba lill-Deputat Prim Ministru Louis Grech. Merba fliklin għal pjazza fi pjazza nilqaw lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat flimkien ma' Sinjura Muscat. Nilqaw ukoll lid-Deputat Prim Ministru is-Sur Louis Grech. U la darbanna li deputat Prim Ministru Mana ta' min ninsaqsu fuq il-manifest tal-Partit Laburista li b'sodisfazzjon il-Partit Laburista ser għal din l-elezzjoni, manifest elettorali dik tal-2013 illi huwa kważi mission accomplished. U xek, deputat Prim Ministru. Fil-fatt, diġà għamilna xogħol fuq il-fuq minn 88% tal-manifest. Dan għamilnieħ f'erba' snin, qatt l-istorja ta' dal-pajjiż ma kien hemm gvern li poġġa lilu nnifsu għal skrutinju, għal kontabilità fuq il-manifest tiegħu, qatt ma kien hemm gvern li wettaq daqshekk proposti u miżuri daqskemm għamel gvern Laburista f'dawn l-erba' snin li għaddew. Tamin jgħid ukoll illi il-Gvern Laburista mmexxi minn Joseph Muscat minn l-ebda gomma li ħadd ħassar dak li wettaqna f'dawn l-erba' snin. L-istorja ħadd tgħid meta wieħed jagħmel b'mod onest u b'mod oġġettiv l-istorja
ħajtik dak il-miżuri kollha biżejjed wieħed juri żewġ affarijiet ħansemmi li jkollok xagħmel il-gvern minn naħa waħda għamilna surplus u minn naħa l-oħra naqqasna l-faqar bin-nofs. Dak huma żewġ faċċati. Nixtieq nagħmel xi kumment ieħor, kumment fuq il-prinċipji. Aħna nafu veru, għamilna tant proposti, tant miżuri, però sa qed nitkellmu fuq il-prinċipju. Il-Partit Laburista fil-Gvern li ħaddan il-prinċipju tal-ugwaljanza, il-Partit Laburista fil-Gvern li daħħal u ħaddan il-ġustizzja soċjali, il-Partit Laburista fil-Gvern li daħħal il-prinċipju tas-solidarjetà, tal-jeddijiet ċivili, tal-esklużjoni soċjali, tal-ekonomija soċjali, opportunità kulħadd. Meta nitkellmu fuq prinċipji, aħna qed ngħidu li aħna l-eruqtana f'dawn il-prinċipju. U nemmen li barra li għandna proposti, proposti ġifieri li veru ma tanġibli u aħna dak li ngħidu meta uħu nżemmu l-kelma tagħna. Hekk ħanerġgħu nagħmlu f'dan żmien li ġej meta aħna nkunu fil-gvern jekk il-poplu jtina l-fiduċja. Hemm affarijiet oħra li forsi ta' min jgħidhom, il-Prim Ministru ilu jgħid li aħna nammettu li żbalji li għamilna, veru u ma missom saru, nammettu li maħniex perfetti, però min jgħid dak il-partit jgħid li hu l-uniku partit li għandu l-prinċipju tal-verità jaf li qed jikdeb meta jgħid li huwa l-uniku partit. Aħna nafu. Jekk wieħed irid ikun veru intellettwalment onest jgħid li m'hemm l-ebda partit bl-istrutturi tiegħu jekk ikun partit veru li jista' jgħid u jgħid lilu nnifsu jipproġetta lilu nnifsu bħala partit tal-verità, l-uniku partit tal-verità. U hemm fejn tidħol il-kredibilità u rilevanza, tidħol kredibilità u rilevanza għax twettaq dak li tkun qed tgħid. Meta ma wettaqx xi affarijiet bħalma kienet il-governanza u semmejniha kemm il-darba, ittik il-kredibilità għall-fatt li inti tajt li eħe stajna minna aħjar, però mhix li tajt li inti l-partit tal-verità. Aħna nafu li għandna problemi ma meta xi ħadd ieħor jagħmel lilu nnifsu. Isum qatt ma kellu d-nupa oriġinali naħseb li jitlef mill-kredibilità mhix iżid mill-kredibilità. Nappella li meta n-nies il-poplu jmur jivvota fit-tlieta ta' Ġunju, jagħmel eżami, jgħid jien f'daw l-erba' snin l-ekonomija ta' gvern laburista kibret, it-taxxi naqsu, kenna d-deficit li neutralizzajnieh, kenna l-qat li nżinnieh, kenna l-faqar li indirizzajnieh, kenna drittijiet u jeddijiet li tajnihom aktar, kenna il-vulnerabli iktar tajna kasa, u meta wieħed jibda ħajara u l-risposta tkun iva għal dawn l-affarijiet, allura l-uniku għażla hija li konna gvern laburista ieħor. U dak kien il-passat, però anke għall-futur. Jekk inti trid li jkollok, min trid li jkollok strateġija li veru taħseb għall-ekonomija, għas-soċjal, anke bil-proposti li qed nagħmlu jidhru li veru nafu fejn sejrin. Allura jiena nemmen li meta wieħed jara dak li wettaqna f'daw l-erba' snin li biħsibna nwettqu fil-futur, fil-tlieta ta' Ġunju l-poplu ħajerġa' jagħtina l-fiduċja. Grazzi ħafna. Però fuq il-kredibilità ta' gvern imexxi mill-Partit Laburista f'dawn l-aħħar erba' snin, inti li wettaq dan il-manifest, x'inhuwa dak li se jxpruna gvern ġdid imexxi minn Joseph Muscat? Hemm diversi affarijiet. L-ewwel ħaġa il-fatt li aħna konna kapaċi wettqu tant ħajtina l-entużjażmu, l-enerġija,
il prim ministru għandu il-kuraġġ li jbiddel, għandu il-kuraġġ li jirriforma, li nieħdu deċiżjonijiet anke jekk kien hemm bżonn deċiżjonijiet iebsa, u nafu wkoll li nixtiequ li jkun hemm mhix sempliċement għax qegħdin nofs triq. Aħna minna vjaġġ, il-vjaġġ tagħna wassal illi nagħmlu qabża fil-kwalità u issa wasal ukoll li nieħduh livell ieħor li Malta ġifieri tgawdi minn livell ieħor ta' kwalità ta' ħajja aħjar għall-poplu kollu. Prim Ministru, matul dawn l-erba' snin kellek deputat Prim Ministru li mexxik, li mexxa flimkien miegħek gvern li ta' riżultati. Il-deputat Prim Ministru qiegħed hawnhekk u ta' min nirrikonoxxu din il-ħedma kbira li jagħmel mal-gvern tiegħek għaliex biex jitwettqu 28% ta' dan il-manifest sar xogħol għax gvern kien immexxi minn żiemel ukoll. Nistqar dan huwa moment naqra emozzjonali għal jew għal Lewis. Naqra emozzjonali għaliex illum Lewis ikkonferma miegħi li dak li kien ilu jgħid l-żmien li ma jixtieqx li jerġa' joħroġ għall-elezzjoni ġenerali. U jien dan kollu nirrispettah. Nirrispettah għax naħseb għamel u qed jagħmel ġejt il-spokesperson tiegħek, jien dejjem kien jgħid inti segretarju tiegħi. Għamel laslit personali li jistħoqlu li għamel fil-fazi tal-ħajja li qiegħed fija. Unħalli li ilu jitkellem dwarek. Jilli ħadd pjaċir ħafna huwa din ili naf bija x-xhur biex ma ngħidx mill-ewwel ġurnata li daħal fil-kariga Lewis. Li ħadd pjaċir huwa li llum meta tajni l-kundanna għal kollox, unħalli li ilu biex jitkellem dwarek. L-ewwel net Lewis ħajbqa' fil-kariga sal-aħħar ta' din il-leġislatura mbagħad wara l-elezzjoni l-Partit Laburista jagħmel id-deċiżjonijiet fuq il-karigi kollha neċessarji. Imma l-ferħa tiegħi kienet li Lewis aċċetta li jekk hemm il-darba ningħataw il-fiduċja huwa jservi ta' konsulent tiegħi u jibqa' jattend il-kabinet tal-Ministru. Jienetlu lil Lewis li qatt għandi bżonnu fil-kabinett tiegħi u għalhekk ferħa qajt l-idea illi mhux l-idea l-aċċettazzjoni tiegħu li xorta fuq stedina tiegħi jibqa' jattendi l-kabinett jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja għax kif jistgħu jgħidu l-eks ħabi tal-kabinett l-input tiegħu l-insight tiegħu hija stmata mill-kollegi kollha u fadallu ħafna xitina, fadallu ħafna xitina u inħares il-qoddim li ħajatina. Issa tkellem il-kullu, spiċċajtin. Law ħagġa nirringrazzja lil-Ġosef li dan huwa veru moment diffiċli u ebes. Law ħagġa kien privileġġ kbir, kienet esperjenza distinta lija li nkun parti integrali minn kabinett, grupp parlamentari formidabli immexxi b'mod kuraġġuż, b'mod dedikat, b'entużjażmu, b'enerġija ta' Joseph Muscat. Titqabelat li fil-politika ikollok tagħmel deċiżjonijiet li huma diffiċli wiebsa. Però dawk l-istess deċiżjonijiet fil-ħajja privata tiegħek ħafna drabi jkunu iktar ibsin għax mhux sempliċement il-moħħ ikun qed jaħdem, però ikun qed jaħdem ukoll l-element tal-emozzjoni kif ukoll il-qalb. U għaw illum forsi l-ar post u l-aħjar post għalija li qed ngħidu għadi. L-ar post għax jgħat fil-familja tiegħi hawnhekk. U
l-aħjar għax jekk għandu jkun jaf xi ħadd l-ewwel huma dawn in-nies. Dawn huma l-eroj. Dawn huma l-mutur tal-partit. U mhix faċli li inti tkun taf li trid tieħu deċiżjoni, deċiżjoni sana, però fl-istess ħin taf li għandha toqgħod id-dieqa tagħha. U toqgħod id-dieqa tagħha ħanħossom, ħankompli nħossom, hija mhix xi ħaġa li ħadd għaddi malaj ma kinitx faċli anke meta ddiskutejta ma' Giuseppi illi dawn huma affarijiet. Jien hekk najjaklu, kulħadd najjaklu ġodu. Li però tkun taf il-mument fil-ħajja meta trid tieħu deċiżjoni u l-mument kien issa tkun taf ukoll meta trid taraf fil-ħajja meta huwa żmien li tagħlaq parti mill-istorja ta' ħajtek. Anki dik il-parti tal-istorja ta' ħajtek, dak il-kapitlu tant kien fundamentali, tant kien parti integrali minn l-esperjenza ta' ħajtek kollha. U għalhekk nirringrazzja li kelli il-privileġġ l-opportunità li nservi lill-pajjiżi dawn l-erba' snin. Però issa ħa naraw ukoll il-parti li hija li mhix daqshekk li jien ħankompli nkun qiegħed hemm fil-kampanja, ħankun parti mix-xogħol tiegħi ħajkun fil-kampanja stess, u wara meta l-poplu jekk il-poplu jtidan fiduċja ħankun ukoll nifforma b'xi mod jew oħra nikkontribwixxi biex bl-istess intensità li kien hemm qabel, għax nemmen ukoll li huwa gvern Laburista li Malta għandha bżonn gvern Laburista biex ikompli jiggarantixxi ħajja ta' kwalità aqwa biex ikollna l-aqwa żmien li għakedna f'pajjiżna. Nirringrazzjaw. Deputat, Prim Ministru, deputat mexxejn tal-Partit Laburista, il-Sur Lewis Grech. L-applawsu għakollu tiegħek. Kien meritat, deputat Prim Ministru. Kien meritat. Dak li qal Lewis kif qed jinili li nafu li nkburi li xorta ħajbqa' parti mit-tim, ħajkun qiegħed parti essenzjali minna fil-kabinett la darba jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja, issa nimxu il quddiem. Dak huwa xogħolna li għanna l-lum u d-dinna. Mandi jibda dubju, u l-press conference tal-lum juri ħafna għalix il-Prim Ministru, flimkien ma' l-Ministru Chris Fearn, nida essenzjela ta' proposti, proposti li jikkonċernaw kull wieħed waħda minna, sa' parti t-taxxi, loti ta' benefiċi soċjali, eċetera, l-iktar ħaġa li tkonċerna hija s-saħħa. U minn is-saħħa ma nagħmlu xejn. Però aħna li qegħdin ngħixu għal żmien itwal minn normal. Rridu naraw li il-gvern immexxi minn Jose Muscat matul dawn l-aħħar erba' snin irnexxielu jagħmel rivoluzzjoni f'dan is-settur. Nilaq miegħi hawnhekk taħt it-tinda fl-iklim għandi bipeċir lill-Professur Stephen Montfort. Lill-kirurgu Robert Schwerer. Is-sur Mark Sant u Pauline Casar De Lorenzo. Stephen Montfort huwa magħruf pajjiżna għal dak li għandu x'għassam ma' konsulenza dwar il-mediċina, mart respiratorju. Ħaġa żgħira, ma nistax ma nistaqsijiex. Bdejna neħdu ngawdu l-arja nadifa fl-aħħar.
Flaħħar, m'għandniex iktar qed niġġis il-fabrika tal-kanċer spiċċa. Storja, dik ħasret bil-gomma, veru? Inkemmen għalija li ħadd naqsu l-unemployment għax minn klima kan kun unemployed hux. Le, jina aħna ħadna gost bħala tobba kollha kemm aħna li waħda mill-iktar fatturi mhux l-unika fattur, ma waħda mill-iktar fatturi li tista' taffettwa lil min nibati mart respiratorju li hija l-arja nadifa, żgur ħadd mur l quddiem mar it-tiġar quddiem meta qed il-power station tal-Marsa u t-tiġar rajnija di. U naħsbu li ħajkun hemm ħafna aktar emolerament fil-kwalità tal-arja midwar qed il-heavy fuel oil supply tal-power station. Mela, introduċi lill-kirurgu Robert Xwire. L-ewwel qed inti tħuseb dak li nisa semma l-mar tal-kardjoloġija, tajjeb jiġifieri mar tal-qalb. U l-iktar ħaġa li tistaġeb biha matul dawn l-aħħar erba' snin sar bidli saret bidla sħiħa f'dak li għandu x'jaqsam mal-waiting time għall-interventi mediċi dak li għandu x'jaqsam mal-kirurġija tal-kardjoloġija. Karl li ħanajt illum ma ħanajt xejn ġdid, jafuh daw kollha li qegħdin hawnhekk preżenti, jafuh daw kollha li qed jisimgħuna fuq ir-radio li kollu kollha qegħdin jarawna fuq television. Għax f'dan l-aħħar erba' snin. Xi darba oħra missna li kellna bżonn is-servizzi tas-saħħa jekk mhux aħna l-familja tagħna, jekk mhux il-familja tagħna il-kollegi tax-xogħol u l-ħbieb. U m'hemmx dubju li kollha kulħadd jirrealizza li fejn qabel biex tagħmel anġogram lu X-ray tal-arterji tal-qalb dak li jkun kellu jistenna ma' 6 xhur kien hemm żmien anki sentejn, illum fi żmien ġimgħtejn isirlu l-anġogram. Fejn qabel biex dak li jkun kellu bżonn jistenna sentejn u disa xhur biex isirlu ultrasound tal-qalb, echocardiogram, illum fi żmien 8 ġimgħat isirlu dan l-intervent. Qed tisimgħu? Fejn qabel pazjent li jkun l-isptar biex isirlu dal-anġogram u għandi mill-miktub e-mails li konna nirċifi mill-kollegi tagħna li kienu jbukjaw, kienu jgħidu nesma għandna 14 il-pazjent jistennew biex isirlhom l-anġogram. Hemm min jiri jistenna ġimgħtejn ġol isptar biex isirlu pacemaker, illum dan kollu jsir fi żmien 24 to 48 hours. Ġurnata, ġurnata no. Irrid ngħid hawnhekk li dan kollu sar mit-tim li għandna l-isptar. M'hemmx dubju, nsellmulhom kollha lill-ħaddiema kollha li jaħdmu fis-settur tas-saħħa kollu mill-sewwieqa tal-ambulanzi, sanersis, paramediċi, tobba, professuri, kirurgi, l-istam ma tispiċċa qal. Ekku, jekk ma jkollniex it-teatru nadif, jekk m'għandniex il-cleaners li jagħmlu xogħolhom, ma nistgħux indaħlu l-pazjent. Jekk m'għandniex il-health assistants li ġibuna l-pazjent, ma nistgħux nagħmlu pazjent. Mela huwa tim kollu maqut, però rrid ngħid ukoll li kellna support tal-amministrazzjoni li semgħatna u bbekkjatna meta morna nħabtu l-bibien li għandna bżonn ċertu stents. Qabel kien hemm perjodu fejn literalment ma sajniex nagħmlu proċeduri għax ma kellniex l-istents du mal-mollol l-importanti. Mollol tal-qalb. Mollol fil-qalb għax ma kellniex fuq ix-kaffa dawn l-istents. F'dan l-aħħar erba' snin din qatt ma kienet il-każ. Qed terġa' tisimgħu. Nitkellmu fuq il-verità li qal il-deputat Prim Ministru. Prot insemmu Karl bejna bil-waiting time, però mhux il-waiting time biss sar ħafna avvanzi qudiem fil-saħħa, qed hawnhekk qed nifoka fuq il-kardjoloġija Karl ġie kellinja tiegħi. Imma rridu ngħidu wkoll li saru ħafna daħlu ħafna servizzi ġodda f'dan l-aħħar erba' snin. Tgħidli tieni eżempju. Ħansemmi il-cardiac MRI, magnetic resonance, dan huwa magnetic fields biex tara il-qalb u tara l-istruttura tal-qalb. Dan qabel biex nagħmlu dan it-test kien ikollna nibatu l-pazjenti tagħna Monza ħdejn Milan. Konna nibatu 20 fis-sena biex isir dan it-test. Dan it-test issa għandna l-apparat biex isir,
Imma qed indaħlu servizz kemm mhux l-apparat biss għandna bżonn, imma għandna bżonn it-tim, jiġifieri għandna bżonn il-kartoġista, l-konsulent li jaqra min jħaddem il-makkinarju, min ikun jaf kif għandu juża u jinterpreta dawk il-films. Issa dak qiegħed ġo Mater Dei, u fejn qabel konna nagħmlu 20 fis-sena, issa din nagħmlu 25 fix-xahar. Għansemmi il-CT Coronarangiogram, tajli xini? L-angiogram huwa X-ray tal-arterja tal-qalb. Is-soltu nagħmluh billi ndaħlu pajpijiet jew minn ġol pols, jew kella minn ġol koxxa sal-arterja tal-qalb. Dak huwa test invażiv. Illum nista' naraw l-arterja tal-qalb billi nagħmlu CT scan, jifhem m'hemm bżonn li ndaħlu pajpijiet, literalment minn ġol labra ġol vina biss nistgħu ninnettaw ċertu kulur u naraw l-arterji fuq din-magna. Dak li jkun jidħol jagħmlu jista' jibqa' sejjer ix-xogħol direttament wara. Dak ma kienniex qabel Mater Dei, dak issa mhux tal-li għandna Mater Dei, tal-li għandna wkoll Gojo General Hospital, jiġifieri l-awċin jistgħu jagħmluh proprja ġo pajjiżhom ġo hawn istess. U hawnhekk hekk tibbenefikaw minnhom mal-erbajn fix-xahar li qegħdin jagħmlu proprju dan it-test. Nista' nitorrok xaħat sekonda, għaliex din l-lista ma tispiċċa qatt. Huwa riżultat u ċertifikat ta' suċċess enormi ta' dak ir-raġel hemmhekk mill-qiegħda. Għax jgħidulu dak ir-raġel. Il-Prim Ministru! Għax jiġi l-flus biex tagħmelhom daw. U mentri s-servizz jibqa' b'xejn, jibqa' jsir iktar investiment. U llum soddisfazzjon jekk wieħed segwi dak li qed jipproponi l-Partit Laburista għall-ħames snin li ġejjin. Isejb il-servizz tas-saħħa żgur definitivament se jibqa' b'xejn. Inċentivi għal dawk b'iskema ta' assigurazzjoni fuq is-saħħa privata. Jistiet in-numru ta' sodod fl-isptar Mater Dei. Aktar mediċini b'xejwa u l-lista twila ta' diabete, mar tal-prostata, mar tal-qalb, l-osteoporosis, tilqim għall-kontra l-meningite. Insomma, infinità. Imbagħad għandek titjib sinifikanti fil-kura primarja. U ħaġa tajba wkoll, remote patient monitoring u chronic disease management. Se nitkellmu dwarhom ta' jiġifieri u dan fuq over and above dak li diġà għandna. Tajjeb, dak li diġà għandna li kien il-kirurgu kien qed jgħid. Però permettili ħan niġi lura għandek ta' Mr. Xwireb. Jekk hawn xi ħaġa illi bidlet u riformat il-mod ta' kif inħarsu lejn il-koppji fis-soċjetà tagħna, bid-diffikultajiet ta' dak il-koppji li ma jistgħux ikollhom it-tfal. Grazzi għall-intervent tal-gvern imexxi mill-Prim Ministru Joseph Muscat, illum tingħata l-IVF b'xejn. B'xejn. Mr. Mark Sant. Fil-fatt jiena gburi ħafna li mhux qed nitkellmu fuq dipartiment illi tejjibnih, imma qed nitkellmu fuq dipartiment li ġi kreat kompletament ġdid. Kienet waħda mill-prioritajiet li mill-ewwel dal-gvern beda, u qed nitkellmu fuq id-dipartiment li jgħin il dawk il-koppji biex ikollhom it-tfal. Huwa dipartiment illi tajjeb wieħed jgħid illi kien fil-idea oriġinali ta' meta sar Mater Dei. Però qatt ma sar. U din hija importanti ħafna li nifhmuha, għax jekk dad-dipartiment illum qed jagħti tama lil ħafna koppji Maltin illi għandhom diffikultà biex kollhom it-tfal, jridu nżommu f'moħħna illi hemm bżonn li nibqgħu għaddejjin f'amministrazzjoni li temmen fih dad-dipartiment u mhux f'waħda li dejjem żammitu lura. Permettili, mill-esperjenza tiegħek. Kemm hawn pajjiżi li jagħmlu b'xejn mill-isptar ġenerali, mill-isptarijiet tal-istat? Pajjiżi ferm u ferm akbar minna ma joffruhx b'xejn kif nagħmlu aħna. U ma joffrux ċ-chances li nagħtu aħna laqas. U dan huwa proċess illi jinvolvi flejjeż kbar meta wieħed isir fil-privat. U llum il-ġurnata ħlif għall-mediċini jingħata kompletament b'xejn. Kemm fil-investigazzjonijiet
kemm fil-testijiet li nagħmlu, konsulenza li nagħmlu u l-proċess kollu kemm hu. Qed inkomplu nirfinaw il-proċess u l-mod kif qed isir l-IVF u dan qed juri titjib fl-ambitu tal-limitazzjonijiet li għandna leġislattivi biex nimpruvjaw kemm l-outcomes, kemm is-safety u wkoll qed innaqsu l-ispejjeż relatata mal-mediċini. Offen, ma stajnejx tiġib ċifri hawn, imma dawn l-aħħar żmien meta minn middu kien introdott l-IVF l-isptar kemm kien hemm koppli li verifikaw kemm setgħu twieldu tfal? Numru ta' kemm twieldu tfal ma nafx ngħidlek. Li naf ngħidlek huwa li din hija problema li taffettwa koppja minn kull sitta llum il-ġurnata. Jiġifieri koppja minn kull sitta qed imissuha dirett il-problema. U jmissuha wkoll qrabatom, għax din hija xi ħaġa li għandha effett enormi fuq il-koppja. Qed jgħiduli 62 tarbija mwielda. Fi żmien? Fi żmien tliet snin. 62. Grazzi Ministru. Is-servizz qed joffri tama llum qed dejjem inżidu fl-ammont li qed nagħmlu u qed noffru qed nagħmlu proċess tal-IVF fuq minn 30 sa 40 koppja kull tmien ġimgħat. U dan għaddej il-ħin kollu. Mela. Pauline Cassar De Lorenzo hija persuna li għaddiet minn ħafna fil-ħajja personali tagħha, hija wkoll miż-żewġa u anke ir-raġel tagħha ikollu jibżonn is-servizzi tal-isptar u ta' servizzi ta' s-saxħa f'pajjiżna. L-esperienza tagħha hija li għaddiet minn diversi ġrajiet fil-ħajja tagħha li kellha tmiss ovvjament b'mod regolari ħafna. Spjegalna ftit l-esperjenza tiegħek u kif sibt l-istrutturi tal-isptar flimkien mal-istaff u l-infrastruttura tal-isptar biex jgħinek fil-ħtiġijiet tiegħek tas-saħħa. Jiena qabel ma kontx persuna b'disabilità, llum il-ġurnata jiena persuna b'disabilità kelli meningitis u tlif saqajja tnej. Ifhim llum il-ġurnata anke r-raġel kellu problema wkoll, kellu problema f'qalbu. Sena un-nofsilu kena morru l-Ingriterra biex jagħmel ablation u f'Jannar ta' din is-sena, grazzi għall-Gvernu għall-Ministru għall-apparat li ġabu Malta, ma kenniex għalfejn noqogħdu morru l-Ingriterra. Il-kwalità tal-ħajja tiegħek it-taffiet fis-sens l-pressjoni li kont issiefer u l-iskariġġ. Ħafna dik l-ewwel ħaġa kont nitla' miegħu. Imma dik il-ħaġa li nisli m'intix qiegħda Malta, m'intix qiegħda mal-familja. Tħossha ħafna, rajt id-differenza kbira issa f'Jannar, x'differenza meta rrid nammorru u issa konna Malta kollha mdawrin miegħu, kelli s-sapport tal-familja. Tħanna ħdeh, ġifieri l-għada morna d-dar u issa thank God li nsab mhux ħażin. Nies mill-ħajja normali sfortunatament jispiċċaw f'kondizzjoni bħal tiegħek. U jispiċċaw b'disabilità. Mingħajr ma jkollhom l-opportunità li joħorġu għax-xogħol għax il-ħajja tagħhom tinbidel, però l-Gvern beda jagħti lajnuna. Lajnuna mhux biss fis dak li għandu x'aqsam ma' lajnuna fis-saħħa, però anke lajnuna finanzjarja. Inti nibbenefikajt? Jiena il 15 years li kelli l-meningitis u sena qabel kelli kanser ukoll. U qatt ma ħadd xejn, pensjoni ħadd ma kien jemmenni li ma nieħux pensjoni. Grazzi għall-Partit Laburista, għall-Gvern Laburista li qed nieħu l-pensjoni. Il-kwistjoni li ħadd ieħor jippritka l-kelma solidarjetà. U solidarjetà tingħata mhux bil-paroli li slogans, tingħata il-persuni bħal dawn li fil-waqt li għandek solidarjetà mogħha bil-kura tas-saħħa mill-professjonisti, però dawk li jeħtieġuha jirċivuha. Nilqa' wkoll il-Gavin, il-ħabib tagħna Gavin Gulija li huwa kandidat biex tagħmel dawn il-proġetti, biex tagħti dawn l-għajnuniet,
l'IVF xej, il-kardjoloġija, l-sensila ta' miżuri li tħabru. Trid il-flus, issa, hemm credibility test, 4 snin. Inti kont familjari ħafna mal-mod ta' kif il-gvern jaħdem u xtaqtik li tagħti testimoni tal-fatt dwar kif tqis il-kredibilità ta' gvern illum u għall-erba' snin li ġejjin speċjalment meta għandek proġetti u proposti multimiljunari. L-ewwel tinsellem lilek Prim Ministru, Deputat Prim Ministru, Deputat Mexxej, nsellem lill-ħbib tiegħi minn mill-Klin u mit-Tmien Distrett, li tnejt li produċejtu 3 ministri formidabbli. Wieħed minnhom naħdem minn qrib miegħu minħabba natura tax-xogħol tiegħi fit-turiżmu. U nixtieq li nsellem lit-tobba hawnhekk intom dak li qed tullum huwa testament tal-ġid kbir li qed isir fil-qasam tas-saħħa. U ngħidilkom proset tas-sew tax-xogħol illi qegħdin tagħmlu. Għandkom l-istima tiegħi. Għandkom l-istima tiegħi u ċerti li għandkom l-istima ta' dawn nies li qegħdin hawnhekk u tal-poplu Malti u hawnxi kollu kif kien dejjem nemmen. Iva, irrid ngħid illi llum smajna l-proposti li qegħdin isiru fil-qasam tas-saħħa. U rrid ngħid illi jiena min is-sorpriż. Min is-sorpriż għax dan huwa gvern kredibbli. U il-miżuri u l-proposti li qegħdin jissemmew huma kredibbli għal żewġ raġunijiet. Prinċipalment għaliex huma kredibbli fihom infushom għaliex huma fattibbli. U t-tieni raġun hija il bil-fors temmen li huma kredibbli illi jistgħu jitwettqu implementabbli għaliex it-track record ta' dan il-gvern fl-ewwel 4 snin ħadd ma jista' imerieħ. Żgur illi itkabbir fl-ekonomija u l-kontribut illi tkabbir ekonomiku qed jagħmel għal perspettiva soċjali imorru eat feet. Ma jistax ikollok settur soċjali b'saħħtu jekk m'għandekx ekonomija b'saħħitha. U tajjeb illi ngħid illi dawn il-proposti li qegħdin isiru fil-qasam tas-saħħa fost il-miżuri oħrajn li semmew matul dawn l-aħħar 10 tiem mhux qegħdin isiru f'perjodu ta' żmien meta l-finanzi kienu għadhom batuti jew l-finanzi tal-pajjiż kienu qegħdin jirkupraw taħt dan il-gvern. Però tajjeb li jingħad li qegħdin isiru f'mument meta l-pajjiż għall-ewwel darba qiegħed jgħix f'surplus fil-finanzi. U għalhekk huma kredibbli. U għalhekk issa diġà twettaq ħafna, tajjeb li nirrimarka li diġà twettaq ħafna meta wiritna sitwazzjoni finanzjarji ta' kważi 300 miljun deficit. U xorta waħda irna xilna nimxu l-qoddim, aħseb wara sinjuri, għall-4 snin, għall-leġislatura illi ġejja, illi issa ninsabu f'surplus ta' 100 miljun, kemm se wettqu aktar minn dak li diġà wettaqna matul dawn l-4 snin. Però rrid insemmi wkoll kredibbli mhux biss minħabba illi finanzi qegħdin fis-surplus, imma minħabba l-imġiba tal-gvern u track record tiegħu matul dawn l-4 snin. Imur f'settur ieħor. Jiena fl-elezzjoni tal-2013 kont qegħed inħabba il-bibien. U kienet pjaga u ħmar il-lejl il kważi f'kull dar li titħol kulħadd isemmilek il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. U tbatijiet tal-familji, tbatijiet tal-pensjonanti. Kemm kienu qegħdin ibatu, kienet ċentrali dik il-problema. Illum mhux ħabbat bħal sħabi hawnhekk, mhux ħabbat il-bibien. Tafu intom, kieku ħadd isemmi il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Kienet weda ċentrali illi twettqet. Kienet weda ċentrali illi twettqet. Apparti il-Enna Malta illi kienet f'sitwazzjoni tal-biki, sitwazzjoni li sejt niżlet il-banek u niżlet il-pajjiż, u brikalla illum kif kien jgħid minn tof, illum ser il-baħra illi taħleb. Terġa' jiġifieri hemmhekk hija test ieħor ta' kredibilità. Rrid ngħid ukoll u nalaqgħu Prim Ministru indirizza lilek, inti Karl. Il-Prim Ministru indirizzajtu bħala żiemel. Jiena segwejt matul dawn l-aħħar 8 tiegħi, 10 tiegħi, daw il-proposti kollha.
fil-vera sens tal-kelma tina ċans ministru, prim ministru. Ħallejtna bla nifs litteralment, proposta waħda wara l-oħra. Nirringrazzjawk għal dak kollu li għamilt mal-pajjiż matul dawn l-aħħar erba' snin u nirringrazzjawk għal dak li inti ser terġa' timplementa l-pajjiżna fil-leġislatura illi emiss. Mela. Grazzi. Għadna hekk u l-iklin. Għadkom tajbin? Titu biċċa xogħol biċċa aħbar tajba oħra l-lejla mertu tal-gvern. Moody's l-lejla u l-lit iktar il-fiduċa u tkabbir ekonomiku se jkompli. U anki għas-sena d-dieħla. Ġifri ma kienx biss tal-di. U meta jitkattar il-ġid, jitkattar iktar investiment. Kenneth Spiteri huwa dentist huwa kandidat għall-Partit Laburista. Inti se tidħol f'dinja politika fejn hemm bżonn ta' aktar ħidma bl-iskop li dak kollu li qed jiġi ġenerat illum jiġi imħares. Fis-settur tas-saħħa ovvjament trid il-flus. U l-flus dejjem jiżdiedu, l-ispejjeż jiżdiedu biżbiss jekk qiegħed iħares in il-proposti kollha anke fis-settur tas-saħħa. Għet jara li huma meħtieġ għal miljuni li huma diġa kostit. Għaliex l-ekonomija qed tikber u qed tipprovdi dawn il-flejjeż. Però what is at stake? Fit-tlieta ta' Ġunju li ġej, what is at stake? A steak is something you eat. And you have to have good teeth to eat a steak. Illum il-ġurnata jiena dentist leali lej il-partit, leali lej il-Prim Ministru u leali lej Malta. U għalfejt ngħidlek, għax importanti fit-tlieta ta' Ġunju meta mmorru nivvutaw għal kandidati li jkunu lejali lej il-gvern tal-ġurnata. L-aħbar li għadek ifatt fuq Moody's dik qed tiġi biss meta jkollok gvern stabbli, meta jkollok gvern li jaf x'inhu jagħmel. U aħna għandna bżonn li jkollna gvern stabbli. U dik id-differenza bej il-Partit Laburista u il-Partit Koalizzjoni tal-Konfużjoni li qed naraw. Jien ma nistax nara li jkun hemm gvern stabbli b'dil tip ta' koalizzjoni u dil politika li qed ippruvaw jiġeluna nemnu. U jekk aħna rridu li l-ekonomija tibqa' sejjer il-qudiem, jekk aħna rridu li nkomplu ngawdu bl-affarijiet kollha li qed naraw, aħna bil-fors għandna bżonn ekonomija b'saħħitha u għandna bżonn ratings bħal daw tal-Moody's li nkunu nistgħu nġibu iktar servizzi u nofru iktar servizzi sas-saħħa bħal daw li qed nofru. Grazzi ħafna. Dak nerġa' ndur ftit dawn il-proposti. Fil-proposti l-ġodda li qed jaspira li jkun jista' jwetta jekk jingħata l-mandat mill-ġdid mill-poplu Malti fl-elezzjoni l-ġejja u għall-bini ta' żewġ parijiet ġodda. U dawn isaħħu l-infrastruttura diġà eżistenti, però jissuppost għandhom jagħmlu iktar effiċjenti l-mod ta' kif jingħata s-servizz il-kura lill-poplu Malti. Fost dawn hemm sptar. Batten anki nistan nitkellmu wkoll rigward isptar għall-lommijiet u tfal, nistan nitkellmu dwarhom, però mbagħad hekk sptar ġdid li għandu x'jaqsam mal-saħħa mentali. Ġifieri dawn huma kollha affarijiet li se jikkomplementaw l-infrastruttura li ġalli hemm u li tingħata attenzjoni ġdida, dehra ġdida
il-Ministru iktar kmieni l-lejla għalli ħanlu issa l-level mondjali s-servis ta' s-saxħa ta' pajjiżna. Aħna bħala tobba ħadna gost ħafna b'din l-aħbar għal ħafna raġunijiet. Law ħaġa raġunijiet ovvi li jekk inti għandek sptarijiet dedikati ħajkunu iktar speċjalizzati, ħajkun hemm iktar kura li ħatkun il-bot minn affarijiet oħra, perkeżu fil-każ ta' tfal u ta' nisa tqal il-bot mill-infezzjonijiet ta' mar tal-medicina. Fil-każ tal-isptar psikjatriku, hemm ħafna nies li kienu ilhom jitolbu għadi. L-ewwel ħaġa il-mart mentali huwa bħal mart fiżiku. M'għandux ikollu dik l-istigma li għataw Malta li għax jgħat Monte Carmeli. Secondly, il-fat li jkun ħdej l-isptar ġenerali, Mater Dei, anki nistgħu noffru lil xurxin aħna konsulti u trattamenti mill-ġi speċjalitajiet. Imma looking at it from the selfish point of view, aħna bħala konsulenti fil-medicina, fej l-iktar li jsiru admissions ikunu ġejjin fil-medicina, dejjem kellna din il-nightmare tan-nies fil-kuruturi. Konna ġejna f'sitwazzjoni din ħaġa li kienet ilha ġejja minn St. Luke's li tiftaħ bieb u ssib sodda. U traċedja kienet li tant drajnija kemm aħna u n-nies li issa ma bqajniex ingergru iktar. U dik kienet għalija traċedja kbira li inti tiġi taċċetta li tidħol ġo sptar, tkun ġo kuratur, m'għandekx privatezza, għandek ċans ta' infezzjonijiet. Issa minn ftit snin law, niftakar meta kont nitkellem ma' Chris Fern, konna jgħidu hekk hemm xi ħaġa li għandek tagħmel huwa li tneħħi nies mill-kuruturi u diġà tkun għamilt biżejjed taħseb wara li għamel. Imma dan irnexxilhom ineħħuh, aħseb wara meta aħna ħajillibera x-xew dawk is-sodod kollha li ħajmorru f'dawn l-isptarijiet. U bil-ħila tek tiġi ħol moħra fil-medicina li aħna ilna nixti awards li kunu speċjalizzati għal ċerta speċjalitajiet. Perkeż ikollok ward ta' diabete biss, ward tal-azma biss, kif hemm fil-każ tal-dan. Ġri jiena nissapportja ħafna li jinbnew dawn l-isptarijiet, jekk jista' jkun b'konkos tajjeb. Ma jħux ma taċ il-sena biex jimbena. U naħseb li il-servizz li nkun nistgħu nagħtu jkunu ħafna ħjar. Mela, a propositu tal-isptarijiet, fil-qasir ikunu nagħmluha għaliex wasalna biex kważi nagħlqu. L-isptar kemm hu importanti li jkollok sptar għall-ommijiet u tfal u tfal tagħhom biss. Kif qal Steve, ikun tajjeb ħafna li niġbru speċjalitajiet li huma mhux dejjem konċernati daqshekk fuq Mart. Għax l-ostetrija mhijiex Mart. F'ambjent li huwa aħjar, li huwa aktar idonju għal dak li qed nagħtu. Huwa mod kif ħanerbelżaw sodod fl-isptar billi nikkrejaw post li huwa ambjent aħjar, b'servizzi aħjar għall-maternità u għall-pedjatrija. Permettili però ħammur lura ftit fuq dak li huwa l-iktar ħaġa